Ipokrezija grassa ta' gvern li jgħid li għandu l-polz tal-poplu fidejh u jagħmel mod ieħor. Hekk iddikjara d-deputat nazzjonalista Ryan Kallus waqt intervista fuq il-programm Extra ippreżentat minn Xavier Balzan li matula ġie diskuss l-iskandlu tal-Fortina. Ryan Kallus iddikjara li meta kien fil-bord tal-gvernaturi l-istima propja kienet ta' 12 miljuni u mhux ta' 8 miljuni. U kien għal dik ir-raġuni li l-Partit Nazzjonalista li żvela dan l-iskandlu illi vvota kontra f'dak l-istadju. U għasostna li rridu nirrikonoxxu kif ġraw l-affarijiet u li l-iskandlu tal-Fortina beda bħala skandlu għax il-Partit Nazzjonalista sab li l-Fortina kienu se jħallsu 8 miljuni u xi ħadd iddeċieda jaħfer ammont kbir ta' flus. Dik kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn meta tlejna fil-Parlament bħal oppożizzjoni u fil-Kumitat tal-Verifika aħna bqajna ninsistu illi din it-transazzjoni m'għandix issir. Id-deputat Ryan Kallus spjega kif sar jaf bit-tielet valutazzjoni tal-Grant Thornton meta mar quddiem l-Awditur Ġenerali. U għastqar li ma kienx jaf li kienet teżisti dik l-istima u x-xokja ruħu. Waqt l-istess intervista Kallus semma kif meta marant l-Awditur Ġenerali, il-Viċi Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch ikkonferma li kien jaf b'dak li kien seħħ u ma għamel xejn. U issa li ħareġ ir-rapport qed jiddeċiedi li jieħu azzjoni. Dan juri biċ-ċar ir-responsabilità politika assoluta min-naħa tal-Ministru. B'reazzjoni għal dan id-deputat laburista Alex Muscat qal biss li qed jipprova jiddevja mis-suġġett. Ian Borch ikkonferma meta mar għand l-awditur kien jaf b'din it-tielet valuation u allura jien kont nippretendi għax issa hekk taqa' il-krux kollu. Law kien jaf biha sewwa u mbagħad meta sar jaf biha jgħid kellem il-Farrugia Sacco biex itih ir-raġuni x'kienet. Għalfejn waqafhem Ian Borch. Ir-responsabilità politika dik hi li llum kulħadd hija d-donnu qed jaħrab minna għax iktar id-donnu nippruvaw insew l-ħsara illi saret. Intant Alex Muscat prova jwaħħal fil-fatt li r-realtajiet inbidlu. Huwa kompla jaqbes għall-Ministru Ian Borch billi qal li kien iċċara fil-Parlament li r-rapport tal-Grant Thornton ħareġ wara li l-NAO daħal fil-każ u mhux qabel. Stqar ukoll li ma jafx li l-imħallef Lino Farrugia Sacco kellu f'idejh dan ir-rapport. Fl-istess waqt li l-Grant Thornton ikkonfermaw dan kollu. Hemm l-allegazzjoni li l-eks imħallef illum ġinieqes li Farrugia Sacco kellu f'idejh dan ir-rapport. Jiena dik ma nafix, ġifieri ma nistax nitkellem fuq dak li jiena ma nafx, ma rajtux, l-għanna jew qed jgħid hekk. Ovvjament l-isfortuna qed jgħidlek ukoll minħabba li Grant Thornton qed jikkonfermaw li għaddew l-rapport. Iva ma l-isfortuna Il-każ tal-Fortina qed ikun deskritt bħala skandlu ieħor tal-Gvern u serq ta' miljuni li setgħu marru fil-bwiet tal-Maltin u l-Awċin.